Abami. Illum, we had Roshrita Mayu, Awek, Jawahasapar, Maltin, Auchi, Flinkin, Forza Nazionali, Trita da Junior. Houthi, Maltin, Ouachi. Grazie, grazie tal-il-ajtum il-ġdijt, il-talba ta'na, il-sejha ta'na, il-sejha ta' pajizna biex il-lum, inġbartu għawnek blelu f'gbar, enormi, għawnek f'ħazzabbar. Fil-belt ta' ħazzabbar. Grazie in modo particolare lill-eluf ta' Zaza, illi għawana. Il-lumu ta' Zaza qiegħed jiżdied ma' kull attività, ma' kull mass meeting, ma' kull sejħa illi qiegħda tagħmlilkom din il-forza nazzjonali illi qiegħda tikber ma' kull jum illi jgħaddi. Nixtieq nirringrazzjakom illum mod partikolari tal-ilqajtu it-talba illi għamilkom il-ġimgħa li għaddiet. Sabiex hawnhekk magħkom iġibu aktar il-bandiera bajda u ħamra ta' pajjiżna, il-bandiera Maltija.
Grazzi tal-lilqaj tal-talba tiegħi. Grazzi wkoll b'mod partikolari kif nara l-bnadar. Il-bnadar tagħna, l-bandira bajda u ħamra llum niftakar b'mod partikolari fit-tfajla ta' 14-il sena illi l-bira ħamlitna l-kol gburin illi aħna Maltin Proset Destiny. Fajla illi bit-talent tagħha, bil-personalità tagħha, bil-karizma tagħha kienet kapaċi tagħmilna gburin illi aħna Maltin tfajla illi żgur illi għandha destin mill-isbaħ. Baqa' ġimagħtejn. Baqa' ġimagħtejn sabiex pajjiżna jiddeċiedi t-triq il-ġdida illi għandu jieħu. Bħallum ġimagħtejn f'pajjiżna jieħu l-ġurament ta' ħatra Prim Ministru ġdid ta' pajjiżna illi ser imexxi lil Malta għal 5 snin il-ġejjin. Jiena għandi tama. Jiena għandi tama kbira. Jiena għandi fiduċja kbira illi l-poplu Malti u Għawġi ser jażel illi ġimagħtejn oħra Malta iddawwar il-paġna u tikteb paġna ġdida fl-istorja tagħha. Jiena għandi din it-tama kbira għaliex kif qed taraw intom ma' kuljum illi għaddi. Aħna bdejna xi ħaġa u din ix-xi ħaġa illi bdejna qiegħda dejjem tikber. U din ix-xi ħaġa mhijiex biss jien, mhijiex biss il-Partit Nazzjonalista, imma hija ħafna akbar minn hekk. Jien illum nixtieq insellem mod partikolari lil Michael Briguglio. Illi bil-preżenza tiegħu, mhux illum biss, bil-personalità tiegħu, bl-integrità tiegħu, qiegħed jagħmel minn din il-forza nazzjonali forza ta' poplu, forza ta' raġuni, forza illi għandha ħaġa waħda komuni. Aħna il-kol inħobbu lil pajjiżna. Dak li għandha din il-forza. Forza illi kapaċi turi illi meta pajjiżna ikollu bżonna, meta pajjiżna isejħilna, aħna kapaċi naħdmu flimkien, aħna kapaċi ninsew id-differenzi. Michael qiegħed hawn mhux għax kien jew hu parti mill-Partit Nazzjonalista, imma li bħalna għandu għal qalbu l-pajjiżna u bħalu hemm eluf kbar ta' nies, bħalu hemm eluf kbar illi llum qegħdin fostna u nilqgħuhom fostna din il-forza nazzjonali. Illi flimkien mal-Partit Nazzjonalista qiegħda ġġib ukoll il-Partit Demokratiku, imma qegħdin inġibu wkoll aktar u aktar nies tarida tajba. U qegħdin ningħaqdu flimkien għar-raġuni. Qegħdin ningħaqdu flimkien għaliex is-sitwazzjoni illi ddaħlu lil pajjiżna fih hija sitwazzjoni perikoluża. Hija sitwazzjoni perikoluża u ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk. Hija sitwazzjoni perikoluża illi ġibuna fl-istat illi b'dak li qed jiġri qisu xejn mhu xejn. Jippretendu illi n-nies m'għandhomx għajnej biex jaraw. Jippretendu li n-nies m'għandhomx witnej biex jisimgħu. Jippretendu illi n-nies m'għandhomx moħħ biex jaħsbu. Imma aħna ngħidulhom illi n-nies huma għaqlin, huma intelligenti u mhux se jħallu lil ħadd jgħaddihom biż-żmien. Għal darba oħra, jien bħala kap tal-Oppożizzjoni sibt ruħi f'sitwazzjoni bla preċedent. Sitwazzjoni inkredibbli, illi anki meta tara
kważi diffiċli temmina. Situazzjoni fejn jien, irrid imur jien, il-qorti quddiem maġistrat biex nikxef il-korruzzjoni. Ikolli nagħmilha jien. Għaliex pajjiżna għandna kummissarju tal-pulizija illi mhux kapaċi jagħmel xogħlu. Irrid nagħmilha jien. Għaliex pajjiżna għandna avukat ġenerali illi werwu ruħ u qed jibża jagħmel xogħlu. Irrid nagħmilha jien. Għaliex pajjiżna għandna Prim Ministru illi ktilef kull sens ta' kuxjenza, kull sens ta' diċenza, kull sens ta' aqal, kull sens ta' serjetà, quddiem korruzzjoni illi qiegħda quddiem wiċċu taħt imnieħru ma huwa jagħmel xejn. U minħabba f'hekk jiżbiċċajt kelli nkun jien illi nqum jien u mmur quddiem il-Maġistrat u ngħidlu jien ġejt għandek għax għandi il-provi tal-korruzzjoni. U miegħi maħadx karta ta' provi, maħadx rapport bil-provi. Ħatturrun ta' karti mimlija provi ta' korruzzjoni, ta' korruzzjoni tal-klikka ta' Kastilja. M'għandux ikun li f'pajjiżna nkunu f'sitwazzjoni. Għandna nkunu f'sitwazzjoni fejn il-Prim Ministru jkun hu. Illi meta jara xi ħaġa illi hija ħażina jgħidilha illi hija ħażina. U jekk jara lil xi ħadd ħdejh anki l-iktar persuna viġin tiegħu illi qiegħda tagħmel xi ħaġa ħażina jgħidilha jew ser tieqaf jew itlaq li issa l-barra minn hawn. Għaliex m'għandniex Prim Ministru illi huwa kapaċi jgħid hekk, għaliex m'għandniex Prim Ministru illi huwa kapaċi jerfa' r-responsabbiltà, anki għaliex m'għandniex Prim Ministru illi huwa kapaċi l-ilta ma' ġenbu ikeċċihom. Allura baqalna triq waħda biss, it-triq illi nduru fuq il-poplu Malti u Għawċi u nitolbuhom sabiex fit-tlieta ta' Ġunju ikkeċċihom il-barra u bil-vot tagħhom. Is-sitwazzjoni li ġabuna fiha hija sitwazzjoni li mhix limitata għal pajjiżna. Għaliex li kieku din hija sitwazzjoni ħażina f'xi rokna, f'xi uffiċċju, f'xi ministeru, x'imkien. Tajt forsi tgħaddi, forsi tinsija, forsi żbaljaw. Imma le, meta ħsibna li żbaljaw kienu għadhom għaddejjin, meta talbuna skuża u qalulna li jaġlu bħal fenek skoprejna li kienu qed jagħmlu għar. Meta qalulna illi mhux ser jerġgħu jagħmluha kienu bil-moħbi għadhom qegħdin jirreġistraw il-kumpaniji sigriti fil-Panama. U għalhekk li m'għandix sitwazzjoni lokali, m'għandix sitwazzjoni tal-ftit, saret sitwazzjoni tal-ħafna, saret sitwazzjoni ta' nazzjon, saret sitwazzjoni ta' pajjiż, saret sitwazzjoni nazzjonali, saret sitwazzjoni Ewropea, saret sitwazzjoni internazzjonali. Ħamġulna isimna ma l-erba tirjieħ tad-dinja. U dak li rajna jiġri fl-aħħar 48 sija b'soba kbira, bidwejja kbir, brabja kbira, rajna isem pajjiżna jitħammeċ, jitċappas fl-ewwel faċċati tal-ġurnali fl-Ewropa u l-in mill-Ewropa. U dakollu għaliex m'għandniex gvern b'saħħtu biżejjed, m'għandniex gvern
b'awtorità morali biżejjed illi jgħidilhom jien nista nnadda f'isem pajjiżna. M'għandniex gvern b'saħħtu biżejjed illi jgħidilhom illi aħna m'għamilna xejn ħażin. Għaliex kif jista' jkun xi ħadd imċappas bil-korruzzjoni imur jgħidilhom illi aħna m'għandniex korruzzjoni? Biex ngħidulhom hekk irridu xi ħadd differenti, biex ngħidulhom hekk irridu xi ħadd ġdid, biex ngħidulhom hekk irridu xi ħadd determinat, biex ngħidulhom hekk irridu xi ħadd nadif, biex ngħidulhom hekk irridu xi ħadd illi less innaddaf is-sistema politika f'pajjiżna darba għal dejjem. Kien hemm min qalilna għaliex kxifnilu l-awwar, għax kxifnilu l-korruzzjoni, kien hemm min qalilna illi magħna ser juża l-politika tal-mannara. Imma il-mannara issa waqgħet fuq pajjiżna. U pajjiżna hija tibbati l-konsegwenzi tal-politika tal-mannara. Bit-tiċpis, bil-ħmiġ, bil-korruzzjoni fis-sitwazzjoni illi daħluna fiha. Il-mannara issa qiegħda taqa' fuq pajjiżna. Qiegħda taqa' fuq setturi ekonomiċi importanti f'pajjiżna. Qiegħda taqa' fuq is-settur kruċjali tas-servizzi finanzjarji illi jipprovdi eluf u eluf kbar ta' impigi speċjalment għalikom iż-żgħażagħ tagħna, impigi tal-lum u impigi ta' għada. Il-mannara illi issa qed iwaqgħu fuqna il-banek internazzjonali illi qegħdin jgħidu li ma jrridux ikollna x'naqsmu ma' Malta. Il-mannara illi issa qegħdin iwaqgħu il-kumpaniji illi fil-boardroom tagħhom qegħdin jiddeċidu biex ma jiġux f'Malta meta aħna tant konna naħdmu biex inġibuhom hawn Malta. Qiegħda taqa' il-mannara tal-investitur illi flok jiġi Malta hija tjażel pajjiżi oħra. Dik hija l-konsegwenza tal-politika tal-mannara. U issa Joseph Muscat quddiem din is-sitwazzjoni illi tkissret, illi ddeġenerat, sitwazzjoni illi misset il-qiegħ. Issa hija tjappella għall-għaqda nazzjonali biex niddefendu lil pajjiżna. U jiena ngħidlu, Prim Ministru, diġà hawn għaqda nazzjonali, hawn forza nazzjonali diġà! Hawn forza nazzjonali kontra l-korruzzjoni, hawn forza nazzjonali kontra l-ħmiġ li ġibt int, hawn forza nazzjonali magħquda kontra tiegħek għaliex int ma kontx kapaċi tagħmel dak li wett, anzi tradejtna, tradejt lil pajjiżna u minn flok għamilt bil-maqlub ta' dak illi wett. U l-akbar prezz tal-korruzzjoni qegħdin tħallsu intom b'mod partikolari intom iż-żgħażagħ. Qegħdin tħallsu intkom għaliex l-opportunitajiet illi qed taqta' kull mannara li qed taqa' fuq pajjiżna huma l-opportunitajiet li tistgħu titilfu intom. U aħna lek qegħdin hawn għaliex nemmnu illi jekk inrasnu l-korruzzjoni, jekk neliminaw il-korruzzjoni, allura nistgħu niftħu mill-ġdid beraħ il-bib tal-opportunitajiet u minn dan il-bib jgħaddu eluf u eluf ta' żgħażagħ Maltin u Awċin. U għalhekk hemm bżonn gvern differenti, gvern li jelimina il-korruzzjoni. U jina nwiegħed dak il-tip ta' gvern
jinan wijad illi flok il-korruzzjoni aħna noħolqu 30,000 impik ta' kwalità ġdid. Jinan wijad illi flok il-korruzzjoni noħolqu settur ġdid ekonomiku wieħed wara l-ieħor fil-fintech, fil-digital media, fil-sport, fl-Internet of Things, setturi ekonomiċi ġodda wieħed wara l-ieħor sabiex noħolqu opportunitajiet ġodda għaż-żgħażagħ. Jiena l-wieħed illi flok il-korruzzjoni indaħlu anqas taxxi għall-ħaddiema f'pajjiżna. Jiena l-wieħed illi flok il-korruzzjoni ikolna anqas taxxi għas-self-employed u n-negozji żgħar illi naqsulhom it-taxxi għal 10% biss. Jiena l-wieħed illi flok il-korruzzjoni indaħlu child care b'xejn għal kulħadd. Jiena l-wieħed illi flok il-korruzzjoni ikolna pensjonijiet aħjar u mediċini b'xejn għall-anzjani tagħna. Jiena wieħed illi flok il-korruzzjoni ikolna trattament tal-kimoterapi b'xejn għal kull min ibati mill-kanċer u ma jkollux aktar imur jittallab. Jiena wieħed illi flok il-korruzzjoni inkunu nistgħu nagħtu aktar housing soċjali għal kull min għandu diffikultà biex isib saf fuq rasu. Jiena wieħed illi flok il-korruzzjoni ikolna l-akbar investiment illi qatt kellna fl-infrastruttura ta' pajjiżna, fit-toroq, fit-trasport, fit-trasport alternattiv għall-ħolqien ta' sistema ta' trasport pubbliku alternattiv pajjiżna permezz ta' metro. Dak hu x'nistgħu nagħmlu jekk aħna nelliminaw il-korruzzjoni. U dawn huma il-proposti illi aħna konna qegħdin inħabru ġurnata wara l-oħra u li ser inkomplu inħabru fil-jiem illi ġejjin sal-elezzjoni ta' 3 ta' Ġunju. Proposti illi juru biċ-ċar illi hemm alternattiva għas-sitwazzjoni li qegħdin fiha u hemm alternattiva għall-korruzzjoni illi ġabuna fiha. Jiena naf illi qed idur ħafna gideb u ħafna biża ta' xi jista' jsir jekk ikun hemm gvern alternattiv, gvern differenti, gvern iffurmat minn din il-forza nazzjonali illi qiegħda tikber ma' kuljum illi għaddu. U l-appell tiegħi huwa dan: tħallux il-biża telep fuq il-verità, tħalluhomx ibeżżawkom. Ejja bis-saħħa ta' din il-forza nazzjonali nelbu il-biża illi jridu jiżiraw. Qed idaħlu biża illi jekk nitilgħu aħna jispiċċa l-lob tan-nar. Ara kif jista' jkun jispiċċa l-lob tan-nar jekk huwa parti mill-kultura tagħna, mit-tradizzjoni tagħna. Qegħdin ibeżżaw. Qegħdin ibeżżaw illi jekk ikun hemm aħna nieħdu xi drijiet, xi drittijiet mingħand il-ħaddiema tax-xatt, aħna dejjem iddefendejna lil ħaddiema tax-xatt u l-ħaddiema tax-xatt m'għandhom xejn minn xi jibżgħu. Qegħdin ibeżżaw anki lilkom l-istudenti illi jekk nitilgħu aħna noħdulkom l-istipendju, l-istipendju tajnilkom aħna kif nistgħu innaħħuh. Qegħdin ibeżżaw. Illi d-drittijiet illi daħlu għal persuni LGBTIQ aħna ser inneħħuhom, mentri aħna tajna weda ċara u solenni illi d-drittijiet kollha illi ġew akkwistati sejrin tibqgħu itgawduhom, anzi lesti illi nżidu fuqhom. Qegħdin ibeżżaw. Illi l-ftehim illi jagħmlu fuq il-ħlas tal-overtime, tal-pulizija u ħlasijiet oħra marbutin
mal-pensjonijiet ta' xi nies f'ċertu korporazzjonijiet jew kumpaniji tal-gvern antiki aħna maħniex ser nonorawhom. Mentri l-verità hi li diġà għamilniha ċara illi jekk hemm ftehim illi ser igawdu minnu l-ħaddiema, il-pulizija, il-pensjonanti, aħna kull ftehim illi hemm u li ser tgawdu minnu intom bid-dritt, aħna dak il-ftehim sejrin nirrispettawh. Mela jien neħħu din il-biża, ejja ma nħallux il-biża li qegħdin jippruvaw iddaħlu telep kull sens ta' raġuni u l-aħħar waħda dal-ħodu qegħdin ibeżżaw illi jekk nieħdu lura l-isptar ta' Għawdex u ma tibqax dil-kumpanija Vitals Vitals illi ġiet minn imkien illi ma nafux minn hemm warajha, ma nafux x'esperjenza għandha, qalu illi jekk nieħdu l-isptar ta' Għawdex lura u nagħtuh lura lill-Għawdxin kif aħna gburin illi qegħdin inwedu. Qegħdin jgħidu illi l-isptar ta' Għawdex ma jkunx aktar viabli. U jiena ngħid xi nieħdi illi jekk nieħdu l-isptar ta' Għawdex u nagħtuh lura lill-Għawdxin ma jkunx viabli. Xi nieħdin mela sptar pubbliku għandu jħares lejn il-profitt, sptar pubbliku għandu jħares lejn in-nies, lejn is-saħħa tan-nies, u mhux lejn il-profitt, u mhux lejn il-korruzzjoni. Jekk hemm min jibża, jekk hemm min għandu għalfejn jibża li naħdu lura l-isptar ta' Għawdex huwa il-korrott. U jiena ngħid illi jekk jibżgħu illi l-isptar ta' Għawdex billi nerġgħu nagħmluh sptar pubbliku ma jibqax viabbli, xi jfisser dan? Illi wara li privatizzawlna l-isptar ta' Għawdex issa jridu jipprivatizzawlna l-isptar Mater Dei ukoll? Xi jridu jgħidu biha din? U għalhekk m'għandniex inħallu din il-biża telep fuq ir-raġuni. M'għandniex għalfejn nibżgħu mill-biża. Il-biża m'għandniex għalfejn nibżgħu minnha. Ejja nelbu il-biża permezz tal-verità. Ejja nħallu il-verità titla fil-wiċċ u telef kull biża illi qegħdin jippruvaw idaħlu. Jiena bħal Beppe nixtieq ukoll nappella lil dawk kollha illi fl-aħħar elezzjoni iddeċidew illi fil-waqt li minn dejjem kienu nazzjonalisti u jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista, fl-aħħar elezzjoni iddeċidew illi jippruvaw lill-Joseph Muscat. Hemm fosthom, hemm ħafna fosthom nies illi jagħmlu dan għaliex tassew kienu mweġġajn. Jiena ltqajt personalment ma' ħafna minnhom u tlabtom jgħiduli x'inhi il-weġġa tagħhom. Tlabtom jgħiduli x'inhi l-istorja tagħhom. U nistqar magħkom. Illi meta qalu ili jiena għadtilhom għandkom raġun. Żbaljajna ma kellniex nagħmlu hekk. Jiena nifhem il-weġġa tagħkom. U jiena nifhem ukoll illi meta nitlobkom biex fit-tlieta ta' Ġunju tivvutaw għall-Forza Nazzjonali inkun qiegħed nitlobkom tagħmlu għażla diffiċli illi tinsew il-weġġa illi għandkom raġun tħossu u minflok tażlu lil pajjiżna. Imma jiena m'għandix dubju illi intkom anki intom illi għandkom raġun bil-weġġa li għandkom. Anki intkom meta tpoġġu fil-miżin il-weġġa tagħkom mal-futur ta' pajjiżna intom ukoll lesti illi tpoġġu lil pajjiżna u jele u jirbaħ il pajjiżna. Jiena nappella wkoll lil dawk il-Laburisti aħna hawnhekk qegħdin f'ħażba bar, qegħdin f'post u f'distrett illi hawn maġġoranza kbira tal-Laburisti. Jiena nappella
li dawk il-laburisti li naf li huma mweġġajn dak kollu li qed jiġri. Illi bħalna, bħali, qed jaraw l-istess ħaġa, illi jafu, illi dak li qed ngħid jien, dak li qed ngħidu aħna hija l-verità. Illi bħali, illi bħala huma Maltin u jħobbu l-bandiera bajda u ħamra. Jiena nappella lil dawn il-laburisti imweġġajn u lilhom ukoll ngħidilhom. Anki jintom ġejtu traduti, anki jintkom ma jixrilkom xekk, anki l-Partit Laburista ma jixraqlu xekk. Aħna maħniex niġġildu kontra l-Partit Laburista, aħna qegħdin noħduha kontra klikka ta' tlieta min-nies li ħatfet lill-Partit Laburista u li miegħu ħatfet lill-pajjiżna u anki lilkom qegħdin nappellawlkom biex intkom ukoll fit-tlieta ta' Ġunju tagħżlu lill-Malta. U nixtieq nappella wkoll fl-aħħar lil dawk illi huma eluf, lil dawk illi huma floaters, lil dawk illi qatt ma jħossu li huma parti minn partit jew ieħor. Anzi, huma gburin illi huma indipendenti miż-żewġ partiti l-kbar jew anki miż-żgħar. Kif għandhom kull dritt illi jkollhom. Huma nies illi jiftaħru u li huma gburin illi meta tasal l-elezzjoni jiddeċidu skont dak li jaqbel lilhom u l-pajjiżhom. U ħafna drabi dak li jaqbel lil pajjiżhom jaqbel ukoll lilhom. U allura jien nixtieq nagħmel appell ġenwin u mqanqal lill-eluf ta' floaters illi waħedhom jiffurmaw saħansitra il-kobor ta' partit kbir. Lill-floaters illi kif qegħdin naraw f'kull stħarriġ tal-opinjoni pubblika għad hemm percentaġġ kbir, għad hemm eluf kbar ta' nies illi għadhom ma ddeċidewx kif ser jitfgħu il-vot fit-tlieta ta' Ġunju jew jekk għandhomx jivvutaw. L-appell tiegħi lilkom huwa biex fit-tlieta ta' Ġunju intkom ukoll tagħżlu lill-Malta. L-appell tiegħi u illi fit-tlieta ta' Ġunju intkom ukoll tingħaqdu ma' din il-forza nazzjonali u tagħżlu lill-pajjiżna. Fl-aħħar ħdut jiena dejjem alaqt il-messaġġ tiegħi billi dort fuqkom intkom is-segwaċi ta' din il-forza nazzjonali. Intkom in-nazzjonalisti, intkom il-votanti tal-Partit Demokratiku, intkom l-eluf tal-poplu Malti u għawġi ta' rida tajba. U fl-aħħar ħdut jien kont qiegħed indur fuqkom u nitlobkom terfgħu miegħi, terfgħu magħna din ir-responsabbilta kbira, din ir-responsabbilta storika u tmorru tfittxu lin-nies u titkellmu man-nies u tmorru u twasslu l-messaġġ. U dan hu l-appell din hija l-biċċa xogħol illi jiena nerġa' nitlob mingħandkom illum. Illum qiegħed nitlob mingħandkom biex tmorru u minn issa sa tlieta ta' Ġunju twasslu messaġġ ta' tama. Messaġġ ta' tama illi nistgħu naslu. Messaġġ ta' tama illi sejrin naslu. Messaġġ ta' tama illi lil pajjiżna nistgħu noħorġuh mill-isqaq illi daħluh fih. Messaġġ ta' tama illi flimkien bħala forza nazzjonali aħna nistgħu u sejrin naslu. Messaġġ ta' tama illi wara tlieta ta' Ġunju ser nerġgħu il-kol inkunu gburin illi aħna Maltin.
messaġġ ta' tama illi fit-tlieta ta' Ġunju il-poplu Malti se jagħżel is-sewwa għax is-sewwa jirbaħ żgur. Messaġġ ta' tama illi fit-tlieta ta' Ġunju il-poplu Malti u għawġi se jagħżel, se jifhem, se jara l-għażla tiegħu bl-aktar mod ċar u l-għażla hija ċara, l-għażla bejn klikka ta' tlieta min-nies korrotti f'Kastilja, l-għażla bejn Joseph Muscat, Keith Kemri u Konrad Mizzi fuq naħa u pajjiżna il-poplu Malti u għawġi fuq in-naħa l-oħra u qudiem dik l-għażla. Waslu il-messaġġ ta' tama sabiex il-poplu Malti bħalna jagħmel din l-għażla. Jien nażel Malta! Grazzi ħafna!